Il-qorti ċaħdet talba tal-oppożizzjoni biex fil-kawża li fetħet istess brabta mal-konċessjoni tal-istarijiet tiġi esebita kopja tal-inkjesta li saret mill-Maġistrat Gabriel Lavella. Il-qorti kienet diġà tat deċiżjoni fuq dan u ċaħdet talba inizjali tal-oppożizzjoni permezz tal-avukat tagħha Edward De Bono u issa reġgħet ċaħdet dan. F'dikjarazzjoni qibsa wkoll qalet li ma titmexxix minn nofs tużana persuni iżda mit-talbiet li għamlet l-oppożizzjoni meta fetħet il-kawża. Jingħad x'ingħad fl-inkjesta maġisterjali ma jinċedix fuq il-mertu tal-kawża quddiem il-qorti qal l-imħallef Tonja Bela. L-imħallef kompla l-qorti iddispjaċuta immens li inkjesta sensittiva bħalma dik tal-istarijiet qed tintuża minn nofs tużana nies biex jagħmlu ħsara waqt li jkebbsu n-nirien u jagħmlu ħsara lil pajjiżna. Qal li mhux se jħalli l-ebda midja tmexxi l-qorti minn imnieħera. F'din is-seduta li preżenti għaliha kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard, l-avukat ta' Bernard Grech Edward De Bono infexxi attakka lill-Prim Ministru b'allegazzjonijiet folots u attakki personali. Sanittant, wara din is-seduta, il-Prim Ministru Robert Abela wieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti barra il-qorti fejn reġa' sostna kif inkjesta mhijiex provi u enfasizza dwar il-preżunzjoni tal-innoċenza. L-inkjesta ma twassal għal sejbin taħtija f'ħadd, l-inkjesta hija ġabra ta' fatti, imbagħad dik il-ġabra ta' fatti titressaq quddiem il-qorti u l-qorti tiddeċiedi jekk fil-konfront ta' xi ħadd jew ħadd ieħor twassalx għal sejbin taħtija jew sejbin tinnoċenza, kulħadd jitlaq minn preżunzjoni tinnoċenza, hemm il-parametri legali li wieħed irid jiddibatti fihom, jiġifieri dak issa l-eżerċizzju li jrid jinbeda minn għada. Dr. Abela sostna wkoll li issa trid tkun il-qorti li tiddefinixxi min hu ħati u min mhux. U naturalment nħallu issa l-istituzzjonijiet ġudizzjarji iwettqu x-xogħol tagħhom. Definittivament ma jispettax lili illi nikkummenta dwar jekk xi ħadd huwiex ħati jew innoċenti.